Fis-sala tal-għadd tal-voti fin-Naxxar, il-Prim Ministru ntlaqa bil-kbir, però mal-ġurnalisti il-Prim Ministru ma tkellimx dwar ir-rebħa kbira, dwar iċ-ċelebrazzjonijiet jew dwaru. Minflok tkellem dwar Malta u x-xogħol li jrid isir b'mod immedjat. Jien mhix importanti, il-pajjiż importanti. U għalija l-poplu ta' sinjal ċarissimu minkejja forsi l-iktar kampanja negattiva u personalizzata li qatt saret, poplu irreġetta n-negattività, għażel il-pożittività, għażel li ma jaqafx nofs triq. Issa jien xogħli bħala Prim Ministru nemmen jien huwa li naqqat il-pajjiż. Joseph Muscat qal li wieħed mill-ewwel impenji hu li jaħtar il-kabinett wara li jingħalaq il-proċess tal-għadd tal-voti. Fil-jiem li ġejjin jitlaw wkoll fi Brussell fejn se jkompli bix-xogħol brabta mill-Presidenza Maltija tal-Kunsill tal-Unjoni Ewropea. Dan hu biss il-bidu għax hemm ħafna iktar xogħol xi jsir. Ġifieri ġej iktar xogħol, ġej aktar ġid, naraw li jitqassam dejjem aktar aħjar, ġejjin iktar libertajiet ċivili. Jien nixtieq anke l-Parlament illaqgħu mal-ar kemm jista' jkun, ma narax ġifieri mhux għal wara s-sajf qed narah li jitlaqqa fl-aħħar ta' dan ix-xahar. Fil-fatt il-Prim Ministru mhux biss irid jiftaħ il-Parlament qabel is-sajf, qal kif waħda mill-ewwel liġijiet li se jgħaddi huwa iż-żwieġ bejn koppji tal-istess sess. Fuq kollox jispikka l-bżonn li naħdmu għall-għaqda. U jien lest li naħdem ma jkun min ikun biex immexxu l-pajjiż il-qudiem, biex immexxu isem pajjiżna il-qudiem. Din hija l-prijorità numru wieħed.